Ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Ara ġej. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħobb tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Bonġu, kif id-dom? Għanoqot naqra. Lena tiegħi naqra fil-kwieti. Ħanaqra dan naqra tessew u l-mostru li jiekol in-nies. Interessanti derda. Is-sultan Minossi ta' Kreta kien sultan kifer. Taħt il-palazz tiegħu kellu labirint enormi li fih kien iżomm mostru imsejjaħ Minotawru. Il-Minotawru kien nofsu raġel u nofsu barri. Is-sultan Minossi kien jitimaw il-bnedmin. Ma twerwid l-istorja. Kull sena is-sultan ta' Ateni kellu jibgħat 7 irġiel u 7 nisa għal Minotawru, għax inkella s-sultan Minossi kien jiddikjara gwerra kontra Ateni. Is-sultan ta' Ateni kellu tifel wieħed jismu Tessew. Jum fost l-oħrajn Tessew kellem lil missieru qallu jeħtieġ li dan ma jibqax iseħħ. Ħallini mmur noqtol lil dak il-mostru. Mela ħu dan il-qluħ abjad għall-ġifen tiegħek, għallu s-sultan. Jekk toqtol lill-Minotawru, dendel dan il-qluħ mal-arblu u hekk inkun naf li jint għadek ħaj u ġej lura d-dar. Għalkemm Tessew kien raġel qalbini, moħħu ma tantx kien jilħaqlu. Mallu wasal Kreta, is-soldati tas-sultan Minossi ħaduh fil-bit tal-labirint. Ħadulu x-xabla u ħalleh waħdu. Issa, anke kieku stess jirnexxielu joqtol lill-mostru, kif kien se jsib triqtu lura mill-labirint? Dak il-ħin Tessew sema li xi ħadd isejjaħlu minn taħt l-insien. Qudiemu raġejja lill-Arjadni, waħda minn ulied Minossi. Filwaqt li tagħtu xabla u kobba suf qaltlu ħu din il-kobba u jien inżomma mit-tarf ieħor. Meta tiġi biex toħroġ mill-labirint, kull ma tittamelu li tkebbiba lura. Imma għalfejn trittejni staqsija Tessew. Iddejjaqt ngħix hawn u ġbitu Arjadni, irridek toħodni miegħek Ateni u tiżżewwiġni. Tessew derlu li ma kellux xitlef. Għalhekk daħal bil-mod fil-labirint mudlam u kollu tidwir. Iktar ma Tessew beda dieħel fil-fond lejn il-qalba tal-labirint, aktar beda jħoss lill-Minotawru x'imkien fil-qrib. F'daqqa waħda għajta kbira u maħnuqa dwiet mal-labirint. Ftar fil-kurutur kien hemm par għajnejn ħamar nirien imsabrin fuqu. Tessew ħaseb f'dawk in-nies kollha li l-mostru kien kiel u ħassu jintelab kuraġġ u b'rabja. Ejja, għajjat bleħen sod, ejja jekk għandek il-ġuħ. Daw ħosta dik il-kaxxa li d-doq. Il-telefon jgħidulu. Ma l-issem dik sa tibda tlablab. Ħanni għafar issa.